Fid-dawl l aħħar krizi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran, il-Kummissarju Ewropew responsabli mill-immigrazzjoni, Dimitri Zavramopoulos, se Malta biex jara meqrib kif din il-krizi tistat komplet indirizzata. Lanħambru u stess għat li kienet indirizza sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu, f-debattitu dedikant dwar l aħħar krizi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran u l-Afrika of our smallest member states for demonstrating such solidarity. And I plan to visit Malta very soon. sem MPs minn diversi gruppi politiċi u pajizi differenti, inklus l-MP tal-Partit Nazjonalista Francis Zamid Demek, il al Demek u il ta li ringrazja l-Kommissarju Aframopulos għal-kommenti tijaw dwar Malta. Francis Zamid Demek tkellem u dwar il-kast tal-ġimali għaddit. Dak li rridu uwa li kunem mekkanizmu sostenibli mekkanizmu sostenibli li huwa bbażat fuq il-valur tagħna ta' solidarjetà. Mhux li nittrattaw kas kas. Rajna sitwazzjoni fejn ikollok anki tattixi ta' pressjoni kbira minn pajjiżi kbar fuq pajjiżi iżgħar, tattixi ta' ebulijar, dan ma nistgħux nittalerawh. Żabbi demek tem li hemm li jkun hemm policy ċara ta' ritorn ta' min m'għandux dritt ikun f'pajjiżna.